Tajja. Dak huwa sintomi li jistinni. Sintomi tal-assault bike fuq fitejjem. Issa dak kien biss il-ħor ma' Clintess, fita? Għafix xaħal għandu. Tiġi għomne, kulla għabad li l-ħabet. Tinżilli squat. Tinżilli għatmela għabad l-ħabet. Oh, għemxie l-ħabet. Issa tinżilli squat għal-ħabadare. U għamil li zewċ mewġi, pum. Immaġani, ma jemx għalfej dak l-effett. Ma Għax issa ħajkollok tam kemm tiflaħ. That's good. Gives me a bit more time to go.